Donnu l-problema ewlenija li jħabtu wiċċhom magħha persuni li jbatu mill-kundizzjoni tad-disleksja hija dik marbuta mas-sistema edukattiva. Dan b'mod partikolari meta jkun qed joqrob żmien l-eżamijiet. Qabel laqgħa mal-ispeaker Angelo Farrugia, studenti b'din il-kundizzjoni spjegawlna xi jfisser għalihom dan il-perjodu. Bħala studenti b'disleksja niffaċċjaw ċerti diffikultajiet waqt l-eżamijiet mhux tal-ħin, ovvjament waqt il-ħin tal-iskola bħala mod edukattiv, imma ovvjament il-battalja waqt l-eżamijiet fejn aħna napplikaw għall-għajnuna l-extra time reader, scribe, dawn l-affarijiet li jistgħu jgħinuk għal waqt l-eżami bħala ħin u hekk. L-iktar pereżempju fl-iskola tkun diffiċli biex naqra u affarijiet hekk. Imbagħad fil-ħajja normali ħossok vera outgoing man nies u hekk. Imma l-iktar ħaġa li aħna nistragiljaw huwa meta tiġi biex immorru l-iskola u għall-eżamijiet u hekk. It-teknoloġija hija għodda importanti wkoll. Nowadays very few because the internet and spell checker on word processor and Google, spelling is no longer a problem. Reading might be a slight issue, but there are other programs as well. Wieħed minn dawn l-istudenti spjegalna li din il-kundizzjoni hija maqsuma fuq diversi livelli, kollox jiddependi fuq il-bżonnijiet tal-persuna. Tkellimna wkoll ma' uħud mill-ġenituri ta' dawn l-istudenti li fissru kif ħajjet ulidhom tista' tmur għall-aħjar. Dak it-tip li forsi ma jkunx hemm copying mill-blackboard, it-teacher tagħti handout, jew kellha issa għandna l-email, in-notes jintbagħtu, il-homework jingħata fuq blog tal-iskola. Ikun hemm ċertu li t-teacher tkun ħafna kuntatt ma' tfal, issaqsi tfal qabel jekk jixtuqux jaqraw fil-klassi, jekk le ovvjament tieqaf hemmhekk. Bħal uliedhom jaqblu li l-agħar żmien huwa dak tal-eżamijiet. Ejwa, normali li jkun iktar hektik għaliex x'in jiġu għall-qari hemm diffikultà. Allura intawlu l-ħin u ngħinu u anke forsi jinqralhom. Mhux nistennew speċjalment fil-lingwi li iktar tfal li jbagħtu fil-lingwi. Dawn l-istudenti u rappreżentanti fejn dan il-grupp Dyslexic Teens Dialogue preżentaw petizzjoni lill-Speaker tal-Kamra ta' Deputati biex tittieħed azzjoni u titjieb is-sistema edukattiva. Min-naħa tiegħu Angelo Farrugia assigurhom li din il-petizzjoni sa titpoġġa fuq il-mejda tal-Kamra ta' Deputati it-tlieta stess għaliex din il-kwistjoni hija importanti ferm.